Ortiz nagħti leġġenda tal-futbol lokali, l-ex-player u coach Edward Aquilina, mit il-ħadd fl-età ta' 75 sena. Persuna li ħadem fil-qrib ma' Aquilina u li għandu bosta memorji mill-isbaħ tiegħu, bla dubju huwa il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo, li kien president tal-klabb ta' Sliema tul is-snin li fihom taħt it-tmexxija ta' Aquilina il-klabb kiseb diversi unuri. Ġentili ħafna. Very well mannered, gentlom. Rari kont ħan nisimgħu jajat jew jillitikan kemm ma konniex naqblu fuq il-futbol jew fuq xi formation jew fuq xi logħba. U jtik dak l-inkoraġġament. U kien viċin ħafna lejl-plejer bl-umanità tiegħu anke lej staff, ġifieri mhux għax hu kien il-boss allura kien jikkmanda l-kulħadd lemmu lew. M'hemmx okkażjoni waħda. Hemm ħafna okkażjonijiet. Ġifieri dan huwa bniedem li l-futbol Malti ħaj jitlef xi ħaġa bl-ġulija. Aquilina jibqa' mfakkar għas-suċċessi miksuba ma' Sliema Wanderers fejn rebaħ tliet kampjonati konsekuttivi bejn l-2002 u l-2005. Għamilna żmien, għamilna snin jiena bħala president u bħala coach ta' Sliema Wanderers. Kellna ħafna suċċessi. Konna niċċelebraw f'kull sena is-suċċessi li kellna. Anke barra minn Malta, spiss irbaħna u baqa' ħabib mill-bidu sal-aħħar. Nirrispettaw il-xulxin, illum veru jiddispjaċini li ħallina a gentleman in football, a gentleman in life, and anke fix-xogħol huwa li kien gentleman. Nsellimlu minn hawnhekk, ngħidlu grazzi tax-xogħol kollu li għamilna flimkien, meta tħaqna flimkien, ġi li bkejna anke flimkien għax il-futbol bl-emozzjonijiet huwa hekk. Imma fuq kollox nixtieq niftakru bis-suċċessi li kellna. Grazzi Edward, u jalla ssib dak il-misriħ li għandek issib. Edward Aquilina beda l-karriera tiegħu fl-1960 ma' Melita fit-tielet diviżjoni qabel ma naqgħad ma' Sliema fejn magħhom lab għal 15 il staġun f'żewġ perjodi differenti. Aquilina lab ukoll fl-Amerika ta' fuq ma' Pittsburgh Phantoms fl-1967 ta' qabel ma' inaqgħad ma' Hibernians fejn lab 3 staġuni. Matul il-karriera bħala player l-ex internazzjonali Malti rebaħ 7 kampjonati, 6 ma' Sliema u ieħor ma' Hibernians fil-waqt li rebaħ l-FA Trophy 3 darbiet mal-Wanderers. Huwa rtira fl-1979 wara li lab 278 partita li fihom skorja 39 gowl. Lab ukoll 22 logħba fuq livell Ewropew fejn skorja 3 gowls. Ta' fil-waqt li libes il-flok ta' tim nazzjonali Malti 12 darba fejn kien skorja darba. Wara Edward Aquilina kien coach ta' Sliema Wanderers u Valletta fil-kampjonat Premier, kif ukoll ta' Ormi, Sengli Athletic u Marsa fl-ewwel diviżjoni. Suċċess kbir mal-belt bejn l-1994 u l-1998 fejn fost l-oħrajn rebaħ l-unuri kollha possibbli f'staġun wieħed. Fl-2002 irritorna ma' Sliema Wanderers fejn baqa' sal-2006 b'ħafna unuri fejn saħa setra rebaħ il-kampjonat 3 darbiet infila, xi ħaġa li minn dak iż-żmien f'pajjiżna qatt ma reġa' tsaret. Huwa kkowċja total ta' 243 logħba fil-kampjonat Premier u fl-aħħar snin Aquilina kien ukoll kommentatur sportiv fuq televiżjoni lokali.